It-tieġ ta' Carmen Abdilla. Kommedja brillanti fit tletatti miktuba minn Charles Cluse. Se jieħdu sem fil-parti prinċipali ta' Carmen Abdilla Eileen Montezin. Nino se jkun John Dimek. Waqt li kori Collino Grek. Mary Rose Mallija, Rosemary, Twan Scarpello, Pacifico. Renato se jidher bħala Godfrey, Josephine Zammit Cordina, Perpetua. Tony Cassaldarien, Fredu, André Lul Saver, Dorin Grek, Paola, Joe Bartolo, Vittorio. Carmel Seikel, Katal, u jieħu sem ukoll George Portelli. It-tieġ ta' Carmen Abdilla, direzzjoni Mark Haber.
tal-bank. Ma Għax jiena ma nħobbx ta' dis-sodisfazzjoni minn se nistieden, mhux affari kulħadd. sewa da se. Dawa nara mhux Tagħmilhom ma' qalbek mal-mistieden. Ejja nibdu, mami. Is-sinti għawdak l-blokki. U jiena ngħidlek kif se nistiedu, all right? Ejwa ma, ibda. L-ispettur Triganza. Mela se jkollna trabi, ma. Ġej mistieden baqna l-ispettur. Da fejn għad, mami? Il-maqlubin. Xinu ma? Xinu ma l-umbuħat xinu ma l-maqlubin? Il-69. Fejn, ma? Triq il-mitna. Ma jabbibluħax ma nafx niktiba metna. Għamil kif kien jagħmel Ziju Gori meta kien fil-korp tal-pulizija pinġi dawra tondi. Tnejnek u tnejnek u diġi jisabit naromi. Ma x'kien jagħmel it-tjubwani meta kien fil-pulizija? Għax miskin Ziju Gori meta kien fil-korp tal-pulizija ma tantx kien jaf skola. Allura meta kien jagħti xi ċitazzjoni lil xi ħadd u joħodlu l-indirizz, jekk dak li ikun joqgħod triq il-knisja, ipinġi knisja. Jekk ikun joqgħod triq l-imsaġar, ipinġi ġis siġrit u baraj kien jirranġa. Allura mani, namra tal-ħmar, jekk xi ħadd ikun joqgħod fit-toqba tal-birgux. Is-sugar fil-farmacy. Salsi kelma dak li ħafna ma. Sugar Issa. farmacy. Ieħor! Violet serve number 3. It-tabi, Is-sabi. sapjenza. Dan għaffej joqgħod m'għandix problemi. Ta' ġejja sejra għandu daqqa ħosmijaw u daqqa ħosmijaw u daqqa ħosmijaw hekk sejrin kullum preċett. U issa ħajbda ħossu b'baċifku ma. Probabli tom xi naqra mediċina u ħasban ħallhom tal-kol. L-ewwel net anki l-Fred mhux mill-Ingilterra ġej imma mill-United States. Mela jista' jkun. U tinnet bejn għada wasal. Il-laħwa ma kemm se jkollna mispoliti u nista' affari tagħhom. Ikteb naqra. Issa biex fejn joqgħod ma. 231 dan probablement l-indirizz għax bħalma ġejja u sejra għandu. 231. Gamu Street. Għanu bil-għu. Isma, għax issa qed naraw miktub ta' mhux 231, aqtaw 321 Gamu Street bil-Kirkara. Isma qed naraw 321 mhux 321 ta' għamel 1 2 3. Għamil ġura bel-esbizzarija, ma.
rajt ġmil tal-bissa jkollu kemm se jkun li sabiħ nar il-ħadd. Imma Paċifku tiegħek l-arus, miskin. Imma jien kar mhux ma speċi hu. Jien mhux l-arus hu. Isimgħu da, isimgħu. Isu mhuwiex ħila, isu mhuwiex demmi. Ajma, qed tisimgħu perpetwa, niżel tiżuki. Ajma kieku murġibu l-sina kemm jibda jtaqtaq left and right kieku. Ara ħossib, tinżil tisa tasal l-pisja ta'. Issa mhux rajtu. Għadha ma nixtieħada kar, għadha ma nixtieħada fil-ħodu. Dori, se tkun tixtieħada nżid tallaq l-Knisja. Iva, ma jaħsra, mhux ġebija fredu mill-Amerika. Imma da ġej xi ħaġa oħra. Iva, ġej biex joqgħodilek il-whisky, dak nafar xejn. Le, dak ġej biex iħallas il-libsa ta' il-ġame. Għalli jien ikun nista' noħroġ ta' nies ta' nies. Iva, kelmat, le kan kelmat. U jiena nifhem ismija. Kollox sew, kan. Ejja xi dak polit. Iva, karu ma se ngħidilek taf ara. Polit jew mhux polit. Toħroġ għalik taf. Jekk ma ġġali dak nisabu li titlebisni. Iva, jkun fejn kun. Nislek sejjar mhux intellek. Ara Dori isma' ħanajdlek. Dak iż-żarbun jekk int kitteħħel minn saqajk, jiena nerġa' ndaħħalulek. Flok ġo saqajk, ġo rasek. Kollox sew, ix-xogħol Fortnite. Li kelli nagħmel jien kollox sib, kollox għamilt. Ix-xogħol Fortnite. Bilħaq il-tal-banda għadnilu għal. Eħe, ftijat ma' Pitru tal-akkordjin ġej it-tieċ. U għatlu biex kemm jista' jkun l-akkordjin idoqqu bil-qawwi. Ħalli l-mistednin joħorġu storduti. U n-nista tri jaħsbu li stordew bix-xort. Mela mhux ħajkonna xorb ma. Ftit imma mhux għal kulħadd. Murara ħasra kemm sal-istħir. Eħe, Iva. kemm se tistħi? Iva, kar. Istħi meta tiġi mingħand il-ħanut tax-xogħol. Iva, Nofs tal-lejl, nofs tal-pejjed tissakra, tixxengilli l-emmulaw, tkantali see you later alligator. Ara baqalek żmienin. Mistħi, mela tella lili, loħtok jinxempju tal-unur. Saqsihom, jafu Carmen Abdilla qaċċin sema xejn. Saqsihom wieħed illa min-nies. Xejju, u mela ħallina ta' ħallina. Kar, min kelma għatlek. U għatlek il-diskors kollu tal-8 Settembru. Melissa hi, ħallina naqra kwieti, ħankompli daw il-visitation card. Sansajjar għalluni, sansajjar. Issa jien għandi moħħ it-tisjir, jiena moħħ niftar il-ħadd, għas niflaw nissaporti aktar iġli għaddi. Kollox jgħaddi da d-dinja, kollox jgħaddi. Wara nistijax ħakmaddi. Issa jien għandi għak intoqot taħt il-ħwejjeġ u l-qomos ħallini ninu trik. Int m'għandekx inkwiet, għax jien li kelli nagħmel jien kollox għamilt. Libsu ta' Joker, kar. Lilek xrajtek mhix ġdida, xrajtek Bermuda, Beduni, Zarbun, kollox tieqa. Mamma mia. Għadek ma tlissa sajjar. X'inhu Dori? Għadek ma tlissa sajjar. Umur xi ħaġa ħafifa hi, xi pizza toastera u tuffiħa u naqra kafè, xi ħaġa ħafifa mhu. Ħaġa ħafifa. Mela ħalli mur nikol il-borma tal-anumilju għax dik ħafifa kar. Kollox sew, kelma għatlek Maħal, oqgħod ma' waħda studenti. Jiena semmur daqsxi għal-futbol tal-laħħa. Għalfejn? ħana ġbis nifna naqra waħda l-kien. Il-kelb x'għandu? Biex għatina għal l-envelop. Il-sidi waħed ma s-saf taħar jgħarra. Mela inti qed taraqhom l-inviloppi? Kalli ħolġur ma l-infiltru. Dawn ifranka one cent one night li bagħtuhom miftuħin. Imma nilu tax-xjaq. Lok inti gġaqqaw inħalli kemm, isma' ħankellem. Isma' inti taf jien lil missierek kemm kont inħobbu. Skantem paċi għamme. U għalla volja kien akbar minna ħafna. Mela miskin. Meta missierek Romol jiġifieri meta tommok il-propja. Skantem paċi u kol. Ukoll jiena lil missier
lilek iżewwixtu u allura lilek ġabek magħna. Rabbejtni. U lilek bdejt inħobbok daqs ta' veru. Imma din ħaġa li inti daqshekk ignorant. Daqshekk kapoċċa. Imma da bil-żmien, ma. Ġilli ma nistax għalik. Da ma Imma l-Ewropa. Issa Iva, dan importanti ħafna xajn ma kikun insewa. Ikteb. Miss Perpetua. U veru, għaxek Mrs. Abdillah, skużani bħajġilna, taf imma kelli 700 sa' kemm ngħidlek xi ħaġa. ma nqala xejn. Good morning. Ma nqala xejn. U le ma nqala xejn imma mort anti l-ħajjata taf inti mħabba li se nkun bridesmaid jiena għamilt libsa ġdida ma tafx kif. Isma, allura inti se tagħmel libsa ġdida u temmel li hija Dori sejtellani jew. Libsax libsax. Soxti m'għandekx għalfejn. Għadda tajni għal-iskola, ma regal. Mela inti tagħmel libsa ġdida u hija Dori sejtellani jew ma jrid jagħmel xejn ġdid għalax daqsxejn l-affarijiet kif inhuma. U billi attira li kelli niġi għandek il-ħajjata taf inti għalt li mela. ħana laqulek, miss. Isma, mhux inqara xi ħaġa minn tiġi għattiġ u x'veru U imma. le xinqala xi ħaġa minn iġġiegħat sa nitlef farsa bħal dik. Ġibtlek il-libsa tat-tiġ. Ġibti li hawn. Grazzi. Poġġi, miss, poġġi, hej. Ansaq li da xejn. Għalxejn għallek jien. Għaltlek sulta m'għandekx għalfejn dippruvata għax tigarantira li finġunta tiġi. Ekk misni ma tiġinix tajba morċi 18 darba nġarrab. Ninu, ġibi la-gro. Ma tixrobx jaħ. Le, no thank you, le. U min ma nara per-mont, mont. Nara per-mont miħu, Nara per-mont. Ma esma, ha. Il-fermut li mu, dak il-flesh control jesom bejt markat wiskej. Jom dak jesu boċċa aħmar markat brandi. Allura, Mrs. Abdillah, fej beħsibek għattaw il-honeymoon? Paċifku għalli li ziħodni għawdex. Għalli li il-kamra tal-lukanda diġa bukja u għalli mistaġmin kemm jisajru tajjeb lawċin. Iva, veru, taf. Għandi 700 sena biex immorru. Isma, min si għamillek xut bil-ħaq? Ara, minn hawnhekk se noħroġ maħija Gori, għax hu jgħix miegħi, allura hekk xira u xveru noħroġ miegħu. Issa, bestament se jagħmilli Godfrey. Dak Godfrey tal-Istanensi. Bestman Godfrey, Iva. Godfrey, sewwa. U mbagħad bħala xut jagħmilli Vittorju tal-Laħam. Vittorju tal-Laħam? U għalfejn? Għax hu biss kellu libsa taqbel ma tal-oħrajn, allura lilu kelli mpoġġi. Allura, Mrs. Abdillah, il-reception fej beħsibek tagħmilha? Id-danza x'hekk tifhimni. U melajt li d-dans! Għad filumenta ċaqla, għax għall-ewwel mortan ġomu tat-tokin da ta' wara, talabni mit-lira, għatlu isma hija jena s-sala nikri għarrit mux nishtrijata, allura ma t-rranġajt naqra ma filumen, u rranġajt naqra bxej, Fil-flesh kontar wiski għamil kriso. Isma, Mrs. Abdillah, rid ngħidlek xi ħaġa. Inti taf li dakinhar tat-tieġ intu paċifku tridu tiftħu sfejnu. X'inhu? Mela, se jkolli l-libsa twila sawwi sfel ma jien indorja b'dak it-tul kollu, jien is-soltu nikxef il-ħobb mela sawwi sfel, dik li tgerbeb fiha. Imma hekk imur taf. Isma' u ħaġa oħra. Inti taf li l-ewwel darba li tmorru d-dar paċifku jrid idaħlek hekk id-dar. Jerfani? Mela. Dak jinfetaq miskin. Dak jiflaħni jerfani hekk. Isma' tixi mod Angliża jew. U ma tafx li issa ħna qed nikkupjaw ħafna modi ġodda. L-arusi daħħal l-arusa hekk id-dar għal kutlak. Il-wiski ma kienx fil-flesh kontar Vermont, tal-Vermont kien fil-flesh kontar Brandi, tal-Brandi kien fil-flesh kontar Vermont, Tibżax.
kollha. Isma' minnu, jgħodi l-aktar ħanut ta' pansi. Ħallili, ja. Mela bis-saħħa tiegħek u ta' paċif. Grazzi. Ma xabsitek xo, dak imur ta' permut ma la jimur. Skużi ta' għax jiena nara dokka. Spiża ġitilhom l-ewwel il-handbag u mbagħad nara mhux il-libsa. Ħa, jekk fadallek laqqat. Grazzi. Ara Mrs. Abdilla jiena salħallik u narak nhar il-ħadd. Nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Nara fl-ħadd min jibqa' ħaj. Anke min jibqa' mejlet. Ma wassala ma, jien naħseb nhar it-tnejn ma nixi skola xi jkun fis-saħra. Nerġa' tgħidha li dejja tentu. Lilek m'għandix daqqa u ndawwarlek biċċek fejn għandek darek ta' falix. Għax nibda mixi hekk ma bil-magħlub. Ma tafx li fermut biss għandna fid-dar. U allura nitniċċajta u dik il-mistija. Kiċċajta Jerry Lewis. Ejja, kontu minn qiegħda ħafna fil-visitation cards. Invitations, mami. Ma ħares bil-ħaq. Inti titinvita l-kulħadd malaj? Iva, kif? Għamu ġiblek naqatu rabi. Jien naħseb laqas il-ħoddiċ tiegħi għax nilħaq nibatek iċ-ċimiterju kera Franza nhar il-ħadd. Wallah huwa ma feħa dibatni. Buongiorno. Buongiorno, Isabella. Buongiorno. Ħaġġu, Alla stella. Ħafna, ħafna. kont qed insemmikom it-tnejn ġo qalbi. Għada kif semmit iċ-ċimiterju. Ċimiterju. Mela ħna mejtin kan. Insomma, Kibin, għalti. dawar biċċa, gofri. Għarra. Allura Godfrey x'ġabek hawn ħin? L-ewwel ħaġa jisimni Godfrey, jiena ġejt nistaqsik xi ħaġa fuq it-teacher nhar il-ħadd. Għasek kan. X'inti tistaqsini mhux inti l-bestament? Mux bestjament kar, ma bestment, best. Sewa qed jgħid. Best, Bestman. isma' mas. Għajli kan. Ordnajna dak il-ħelu kollu. Se jġibilna l-bakkaljaw dan. Mux dik il-kwalità ta' bakkaljaw li qed isemmi kar, ma jdela Godfrey. X'inti naħseb ruħi li jien ħuta tintempesta tittemmalta meta s-sajjara? Għala twila saw. Mela kollu se tagħti Godfrey. Għara ħana lek, kif se jkun fl-10 ta' filgħodu, ġifieri tkun id-dar fid-9 tkun tajjeb. U tinkwita xejn għax karozza nibatlek żgur. Karmi ħażra offrilu drink, hekk imorru l-affarijiet. Leħ drink, kar. Ma nara fermut. Le, grazzi. Jagħmellek tajb nara fermut. Għadu rrid immur nipprova l-lizzor nixtri l-mis. Ma jgħidxu musa Saħħa Isabella. Bajni. Għara ma kellek xi karozza ta' għax ma kellix bestament għandna reħol. Alright? Bajni. Jekk ma ħelu. Baj. Isma' paċi. Jaw, kar. Taf li naħseb di qabżet lek minn moħħhom. Qabżu minn moħħi, ħin. Taf li nhar il-ħadd jien ngħid se jkollna niftħu sfin. Bil-ħaq kont insejn. Minni Karmi li meta morru ftiex u nara la rajjes irid jiftħu sfin u ma jkunux jafu jisnu, qabduni ħlewa ta' qalb. Alma, u hekk se jiġri lilna se nqabdu ħlewa ta' qalb lil kulħadd. Kien imissom idoqonna xi biċċa minn dikem. Lil-liema? Tarararara. Karmi kidoq minna dik, nuħu pjaċir bija, kidoq minna xi waħda 1, 2, 3 o'clock, dik ma nafx nisfeni. Mela! Dik ma nisfinix da! Mela lili u lilek ħasbuna xi tnejn minn dawk is-suwed bil-ħbula hawnhekk noqgħdu sejrin hekk, jew! Leħi! Dik ma nisfinix! Jien issa nintrija ma' Pietru tal-akkordjien Tajni. għalli dak li idoqqonna fast bil-mod! Mux fast bil-mod, Karmi. Slow bil-mod, immin tinkweta xejn dak il-ħin naraw x'nivvintaw bejni. Leħi, faċi, ara fuq di ma naqbilx miegħek. Għaliex ma taqbilx mi? Għax jiena qaddisi mhux hekk jgħid. Mela x'jgħid qaddisek, għajli. Għax jiena qaddisi jgħid li fid-dinja għandek tkun ippreparata għal kollu. Sewa, mbagħad? Jiġifieri jekk għandna nagħmlu bruttu figura nhar il-ħadd aħjar nagħmluha issa. Ejja nippruvaw issa biex ma nisfu. Ġuri, tidni nis. Uwija, faċi. U issa ma tarax, Karmi. Għalli kaffe, żewġ ħassatati tella li kollox. Dawk jibsu lek iktar malaj,
Kalli nifsi. Ajma, Karm, tajt li nifsi. Tajt li nifsi, Karm. paċif, Ajma. anki tajt nifsi ta' imma ħad pjaċir kemm għafasni. Imma, għalna l-ħatħi, najdilom biex ma jdumux daqsek id-doqqunna ta' Sewa, Karm. mela li qed jaħsbuni xi Raffaella Karru jew. Raffaella Karra, Kar, mux Karru, Karra. Insomma, dik. Imma jina biprofa nalmek, Kar, niprofa nedukak. Isma mill-li najdek jien, Karra. Aj. Paċif, Ej, paċif. eħeħi. Naħseb di wkoll ħarġit lek ta' minn moħħok. Xħarġ li minn rasi issa minn moħi, xħarġ li għaj. Għax di propjament, mhux aħna u ħirġin, aħna u diħlin. Xieġifieri, Kar? Għax qalu li l-arus jerfa l-arusa fuq ideh. Ek għal-bedlak. L-arus, jerfa l-arus għek, għal-badlaq, lo ħagġa għal-good luck. U t-tini net, jena mixtrak tal-militar ta' 5 tunnellati biex nerfa. U le paċif kissa olok naqra sa tiflaħni. Għadek mibruma, għallek mill-li olob sabiħ. U għe paċif kien ipruvawa. Xini? U għeja paċif. Tisdider. Imma ħej, jekk għandek toħroġ taħmar, aħjar toħroġ illum mill nar il-ħadd. U għeja paċif, la tittamila, u. Mela tittibat nisen klubs bil-ftuq. U le paċif. Kar, mi ħasa ma nifirħekx. U le tiflaħni. Deħallija, ma nifirħekx, Kar. Tipruvaw, għeja paċif, tiflaħni, zgur tiflaħni, ejja. Iva f'kollox irrid tikkuntentak. U għeja, senna paċif, tata parsi nar il-ħadd. Xetan? Xet ivvinta, Kar? Paċif, ġeja la russa, paċif. La trid tikkuntentak nippruvaw xi tittamel ara ħanna jlek Kar, missa dakinhar wara nispiċċaw mit-tieġ, jispiċċa kollox. Jien inġibek bil-karozza tiegħi dar mhux hekk? Ikunu għarrasna sewwa. Allura x'għam, mela ħana jlek Kar. Dan is-sit tal-karozza. Bil-qeda jien? Entkom bil-qeda ġewwa, mhux bil-mhux bil-qeda, jien jagħtaw l-insu. Sewwa? Tajjeb, niftaħ il-bieba. Fej sejjer? Ej. Noħroġ, niġi, niftaħ il-bieba tiegħek. U mbagħad inti toħroġ daqsxejn saqar. Ek? Ewa, u jien, indaħħal idea. Bil-fasem! Ma tistax iddaħħala x'imkien ieħor paċif. Kar, mhux bil-porċentat kif indaħħal idi. Emmerik indaħħal għajda, ja biex nerfa, kellu ma nerfax. Tix nerħalluha barra, Le, hej. le, le! Għodna għal attent, ta' paċif. Ek? Indaħħal idea. Naqdek minn. Nerfa, kif? Fajt, infermu. Għamiltili, Kar. Għamiltili, Kar, ċilt li sejqes du. Ħallura kilek paċif! Ej, ma Kar. Ija ħalku sirek u taddilek zgur għarem! Għamil, Kar. Għamil, Ħallura kilek! Rok li xej. Ħanġib nar isfar! Jo kannella. Ej, ma Kar. Paċif, mġilet mi għaj ħan Le, mux mġilet mi għak, ma kont ċilt li sejqes, Kar. Imma għadek tħobni li kelboker ta' qalbi! Għadni, fadda, Kar. ħanġib naqra rodju! Jomi beda. Jodju, Kar. Jodju, mux odju, jodju. Zgur għadditek! Għaddiet. Imma x'ma nagħmilx għalik jien Kar. Dak li nixtieq. X'ma nagħmilx għalik. Paċif, Għadni, biex inġejjes. għara kem se jkunu ħelwin, nar il-ħadd! Murana Kar. Inti b'dik il-libsa sabiħa, b'dik il-warda roza fuq il-pavru. U int? Jina b'dak il-man sabiħ.
dik il-libsa bajda u rosa. Ara kemm se nkunu ħelwin, Għajt issew Karm, Eh, ma tħossokx tistħi met inti waqt li tal-għajn għall-artal u nizli l-lura. Jaħsbuk illi ma jduħan se tiżewġ il-missir. nistħin. Għali, Leru ħinek tinħobbhom tal-esperjenza. Għat tamil l-kuraġġ, Karm. Paċi, Għali. kulħadd jgħidilna proset, Aha. il-kibtana, u anki dak li mhumiex. Ija? Nawgurali, Carmina Abdilla. Skużi ta' jien issa xi berras m'għandix Abdilla l-informazzjoni tiegħek. Ma ma qed titkellem. Prosit Karm, x'tiġ għandek Alla jbirek nawguralek. Nawgurali, mhux minn qalbek di għax tixtieq ġo kaxxa minn qalbek. Proset Carmina, nawguralek futurħini. Il-meqetaj, Nawguralek futurħini, joqbra mbajda, ma nafx li tal-kontrija ta' xiex taħseb. Proset Karm! Nawguralek futurħini, Grazzi tabib, kollox għaddili da, sewwa tajt li mħabba kollox fejja, għax imkien ma tu juġani issa. Proset tabib! Prosit Carmina! Prosit perfetwa! Arroħtak qed tgħid li prosit! Ma nafx li ma Twiċċek baqa għax issa tiegħi paċifku. Ja ħasra paċifk. Qed niġġennen. Qed nitlef. L-imħabba li għandi għalik qed tagħmilli hekk. Ħażin, Karm. Ja ħasra paċifk. Bl-imħabba li għandi għalik inċaqlaq il-muntanji. Ma battajjeb, Karm. Ma battajjeb għaliex mela jkolli bżonn ninċaqlaq il-mobli li ma tali. U għajma, kollox bitċajt U mhux biċċaj ġejna kan biex bibgħod biċċaj biċċaqlaq il-muntanji li mħabba li għandek. Paċi. Paċi. Għajli. Busni wahda. Oħallili, Karmela, jena tal-bewż ma tarax. U għerja paċi busni wahda. Kanx, qed tagħmel, joqgħod kwieta. Karmela, Għadbusti għaw le. mhux illum. Għaliex, paċi. U għax inħoss daqsxejn ridikolu mbusek ma nafx fatta narani kbar minnek. U għajma mela fl-imħabbem l-età. Dik kien għal-kontant tal-grocer bdew jgħidu kien hemm waħda kellu 20 sena, iż-żewġet wieħed ta' 80 ta'. Żgur, ma li kemm tilbila qabel ma miet. Karma ħabsa bata. Paċi, nixtieq nara għajnejja u jasal nar il-ħadd. Jasal kan jasal it-tnejn, it-tlieta, l-erba, l-ħamis, jasal kan jasal. Inqumu fil-ħodu, Filgħodu, namillek il-breakfast. tagħmilli il-breakfast, U bat inti tmur l-iskola. mbagħad jien imur l-iskola, U bat tiġi d-dar issimli nistenni kolni fwiħa. Inti ktikol, niekol, naqra mbit. għambit, U bat nistrieħu. kuljum, Skont kemm intik saħtek, u! U nara kafe, Paċi. xejn ma nieħu. U biħa namillek nara kafe, u nara. Ma xofta qed tistenni nibnikel. U jekk imur id-dar u ma nikolx tir-radjament, ma rridx niksirha qabel ma noħroġ għal tajjeb. Inti taf. Kemm ma ngħidlek Karm, qoddi bilha. Xej, kull min nara naħsbu int, Paċi. Nara bil-lejla. Bye, Paċi, fi. Il-lejla nara. Naqale. Iva, Paċi. Ciao, qalbi. Bye, Paċi, fi. Ciao, qalbi, ciao. Bye. Kemm moħelu. Iġri jasal nar il-ħadd. Li xi biċċa ma batitlix il-mant. Għada t-tubbilma! Ġibula! Maħan il-meska b'rasmi! Tabasni kollox!
kem jixraq li ma mort barra bih ma. Għadda kem għalu li kem jinħelu. Għanu għataw ma. Ejwa ħammu ħdezzju għor. Kem mustijum li da xeħ. Di Perpetua? Min? Perpetua? Aj, ma hej, dik id-demonju ma tilkomx? Dik xġit tamelaw il-lum? Għaddi? Għaddi la ġejtu, xruħi? Buongiorno, Mrs. Abdilla, buongiorno. Buongiorno, Perpet. Da xġabek hawn il-lum? U għax ċemplu l-ħija mill-lasar id-dokku xi kumitat urġenti ma stajt insibu mkien, għad forsi jgħataw. Le, ruħi għanzi tawfu. Fila xija bissi kunaw. Ja ma setax naqsu xi ħaġa baqgħu il-batija ma tix. Le, huma jonqsu xejn, mhux hemm. Huma jonqsu xejn. Naf li ma jonqsu xejn, u hekk qed ngħid waħdi. X'fittillu dan ħija? Ġie finta dil-biċċa xogħol ta' żwieġ fix juħejtu wkoll. Fix juħejtu sabiħ, għadu jisu għal tal-albergu. Ħalli ngħidlek Mrs. Abdilla ruħi 50 sena dejjem 50 sena ta'. Isma' inti qed taħseb li billi se jiżżewweġ lili se jkun għar minn meta qiegħed miegħek? Arralek ta' għax Paċifku se jkun fuq pedestal. Iva! Kellu tant min irridu qatt ma nkidem. Mela, nkidem issa ruħi. Għaliex kull min rridu ma ħadux u lila ħaddi bil-volontà tiegħu bla ma qatt ma sfurzajtu. Min jaf. Isma' ħanajlek Perpetwa raħi għax il-diskors sejjed idejjaqni. Jekk minn għalik ġejt hawnhekk ġodari biex toqgħod ittini ħafna tbaqbiq, komplessija ma ttinix ta'. Ara nisejra ruħi ma mhux inteliflek il-pjaċir li kont qed tieħu dak il-mand fuq rasek. Assumpri ngħid il-baħnama. Kont qed tagħmel xi kunċert, Mrs. Abdilla. Leħi, jiena nserkajt minix waħda noħobb nagħmel il-kunċerti għax minix pulċinella. Skużi, taf inki tajta xatt ma nafx mindu dan ix-xaħat jien taf. Ara min hu? Ma nafx għaliex mindu qatt inkellem il-ħuk ma ħallx iktar lej biċċien. Ara l-oħra ma hija xi fagu x'kull waħda hija raġel, hija jaf x'nu jagħmel u jaf x'hi jrid suppost. Le ħanajlek Perpetwa tant jaf x'inhu jagħmel illi rriditu Josephine, rriditu Rosemary, rriditu Anna u lili se jieħu il-Carmen Abdilla. Għandi pjaċir, id-deferti ruħ, id-deferti. Għax int stess ma taf kemm se id-defertu jienu Paċifku tiegħi ħanajdlek. Doro ma Paċifku tiegħek se tkun tajba mhux se jkun joqsok xejn se tkun paxxuta, Mrs. Abdilla, paxxuta. Mhux paxxuta biss hi, la mismija jiġġid tad-dinja kollha jkollu. Isma' ħanajlek inti veru titilħuk jew ġejtaw xi skuża. Ara l-oħra mela kieku kelfen noqgħod tiġijaw jien ukoll xkull waħda. Isma' billi ġejtaw mhux xi diżunur ta' fuq il-familja Abdilla qatt ma nstema' xejn, tista' stassihom minn dawn in-nies wieħed u jgħid. Skużi tajjeb ngħidlek xi ħaġa gawdi dejjem xkull waħda. U mela ma nkawtux, u jekk titilħuk għal il-ħajjat qiegħed jipprova l-libsa tat-tieġ. L-libsa tat-tieġ qed jipprova. Ħammur infittxu mela. Nittaqgħu nhar il-ħadd jekk ma jinqala xejn. Iva, fis-sala tat-tieġ. Għand Filumenu. U mela le għand Filumenu. Di dejjem xejn ma ngħid. Buongiorno, Perpetwa. Buongiorno, Mrs. Abdilla, buongiorno. Nilu! Ejja! Ġara, ma. Sibli l-invita Perpetwa. Perfetti l-laħwas confusion. Perpetwa tisqawlu ma. Mux minn għalik illi billi tajt il-baqbiqa se noqgħod nikfi, imma jekk mhux bħalek ta' għax jiena inti jekk ngħid li ma tiġix ma tiġix u tix ma tiġix għax jekk tiġi jien ma niġix jien għax jew int jew jew. Sija Fred! Irrid ngħid Uncle Fred, u rrid ngħidlek żewġ affarijiet ejjela. Sure boy. Number one, mux billi għadek ġej mill-Amerika qed babas il-gradenzi kollha li għandna. Għaxek tidur għalma neħejjin, number one. U number two għata l-kurzita. Inti għad tiġi għaw mill-United States apposta għad tiġ tal-maniti għaj? Sure boy. Ġej apposta minn dak il-bot kollu minn States. Għax minn għalija ser intela ħaknisja jien imma. Issa sirt naf illi mux jiena se tela ħaknisja.
Nisja, imma ħja Gori, you know, Uncle Gori. Għalma sport, Uncle. Imma Uncle Gori ma jissellef bakkaljawa, you know, kod. Għarem, hey, ħawlik ikun ma konċ naf inġib bakkaljawa jem minn States, isma najnu. States, bakkaljawa tkun bit-teknikala, mux sewda kif għandkom Malta? Kif mela l-States għandhom il-bakkaljawa? Xara! Isma boy! Għadda! Il-sabu 9:30, il-mami mux fit-ten kalla tamel it-teach. Jisma l-għom jgħaddu li t-żawet tajt il-Sinjor Si. Ekken, u bat t-żawet wara ġaħġa kujenna. Għajna. Tajt Sinjor Si, iġifiri tejjeċ. Oh, yeah. It's the same thing, you know? Issa, ħanajdlek wara. Iġifiri jina boy, niġi kull sena minn States, niġi Malta. Min Malta mu States. Jiġi Malta imu States. Jiġi imu. Għara, Franco. Għax ma tkunx toħod tħallu għameta tiġi għaw. Lua, why boy? Biex tifranka t-taxi. Boy, listen. Iġifiri kull sena jiġi u jmur u inti rasek baqat nisa bħall-ewwel darba li sirt naħseb. Anzi, Uncle, taġ kem tħabtu dal-għodu fuq il-marti biex sabu li berretta. Għara, Franco. Għallir ħamiġi l-Amerika, Oh boy, sorry. Sorry, boy. Why, Uncle? Għalix l-States 101 bis kull year. Għalix mux 101 and a half, Għala boy, mindu tela Reagan, Yeah. Jolly States 101 u kif, ma ridux foreigners. Ma raġri jitla Washington forsi ekorem ħamda xjara. Uncle! Right, what? Vera kif jgħajtu li l-Amerika ankon kollox kbir. Kollox kbir, boy. Yeah. Sure, boy. America. America. Big country. Big country. You know, għandek America, għandek Central Park Building. Hyde Park Building. Għandek Statue of Liberty. Leffy Tower. Għandek Shara. Shara. Għandek Dallas. And the Dynasty. Boy. Guardere l-Amera tal-ħmar la kollox kbir. Right. Il-ġurnata fija jumejn. Suwalem kemanda intelligenza. ħanu mal kappell. This is a hold up. Come on, stick it up. Listen. Jek ma triċi li ksruha għara xaħat minnaw imiss l-kappell, you know? Sorry, Uncle. Għax meta tmissu l-kappell inħossni nofsni naked, you know, Yeah. I win. So don't touch my head, okay? Never, Uncle. Sure, right, Ħalli bidej, Uncle. right. Isma boy, Uncle. inti ma kellekx tmur qabel il-mami. Le, jien bil-forsi n-nota jien il-tarax mal-mami. Jien il-prize boy. Right, boy, what's this? Il-prize boy. Jiena kollox bidejja. Dina xrida. Hi, Kelly. Hi. Skużi fretta. Ma. Isma' ħi, il-barmejta da ma ġietx jew. Kelly, barmaid għaw ġew. Le, kittajt il-prize mate, għax ma tafix bl-Inglis. Għax dawk naqlibhom jinta. Naqlibhom. Għax qabel ma tiġi, fretta, ma nistax nitlaq jien. I have to hurry, yeah? Isma' Gori lest jew. Hey, Gori, tani battikata dak ta' iċkel. Ġara tilef xi ġiġa? Boy, dak tilef il-buttuna ta' ona. You know, dejna fitxuwa kullum kien. Fittaxem, fittax ħaj, fittax low, fittax kullum kien. Ma stajna nsibuhom kien buttuna ta' ona. Allura da minħabba buttuna ta' għadu mhux lest. No, it's all right, Kerry, relax, kollox sew. Aħna l-Amerikani insolvu all the problems, you know? Sim plabra ta' sawan.
You know, għaw ixtiru għatobis taħja għol. You know, u ranġajna. Mela se jiġi tajjeb it-tieċi mlaqqat. No, all right. Jina ma nafx kif ma sabiex din buttuna xina fuq l-iskomodina ħallejta bejjana. Kerry. Mari! Dix naw kol fuq komodina. Mux diri għandif ħal ejol buttuna. Stupid boy. Stupid. Għallina għatma ma jirku bisrimu bil-paki. Għani kolla ftubi uħar. Kafem kienet kbira daqsek u ġiet zaħira. Għala ħaresti blaħħa U jħedġini kien kaffarijiet u daqqa zippijiet kollox. Għani u banana issa. Għallini għak mandiġ ċiek. Għandek sibi kif fosna l-knisja għadek laġlet? Hey, Gory! Jaqasek tifrix kun tal-immitu jgħak ċeġek passotu? Mela, nini, ta' kollox bejtu, kif ġobet bis-safna. La jara li unek u laqas jara li kollox bejtu. Għallini, da, għax għandin kwit kbir fuq. Iwa, ikku kbir xara. Rokka waslet biex teħles. Allura minħabba l-raqqa għadek Isimma, ġina, isimma, Friet, isimma, daċċen, wasal biex joxroċ Friet bil-bajda. Come on, boy, come on. Isimma xie ħafna. Et jaqra l-aħbarijiet anku. Isma, Kerry, mux għaxa ħagġa, tara intom il-Martin toħduha easy wisa. Tajt għal dan għax ma nibis. Donti għalek nitix lesta. Get ready, baby. Għada jġib t-nil-lesti, dak il-twassan il-knisja, iġbara minnek bil-banana ent. Ejja, semma l-knisja kotta bil-banana wara. Boys. Dak il-twassan il-knisja t-nofs il-bis. Kella tiġi dik t-narġa li xari maġiġ, il-kanċira ma tix tiġibni kollu sejra għalina. Isma, Gory, listen, isma. Sajjat, If isma, brother, isma. Gory, listen, isma. Sewa għajtaj, jek taf xoħti Kerry, go and dilbes, get ready already. Barra mill-bajda, minn għawċaw ma noħroċ li ma mux jifgħali xurri. Ewa kamera. Imma go, kif in-din? I mean, I can't understand it. Kif? Oħti tiġi wara, roqa qabel oħti, kif jista' jkun? Il-roqqa tiġi l-ewwel qabel oħti qablek u qabli. L-ewwel il-roqqa friek, l-ewwel il-roqqa. Boy, inħares leħja Gory u najt da tifel ħareċi minn jiġbaħ. Mux bil-wasan kamera daqżas minn madaw fl-axħar isir isek naqra fani. Isma, boy, isma. I mean, najt li ħaġa wahda xadni n-nasa li new. Yeah. See you, Safer, you know my brother Safer. Yeah, Safer. U dik il-mara li għandu Paula. Yeah, let's not Paula. Paula miskina. Għadi invited ġejjin. Insomma, l-ewwel ommi ma rridix tistidilhom il-mami. Right. Imma mbagħad stidnitom issa ġejjin ħasra. All right. Ġifri all the family, you know. Kważi -1. -1. Me. Għax perpet waqt is-surmas. L-ewwel ma rridix tistidin għal-mami. Umbagħad bit-batija stidinniha. Umbagħad ġitaw perpetwa. Tatat baqbi għal-il-mami. Umbagħad il-mami telala, you know, St. Philip. St. Philip? U qabdet l-invitation u għattatu. Umbagħad paċifku s-surmas għalla jekwa diġi xoħti. Mur u żewweġ waħdek. U mbagħad il-mami qalet kif jista' jkun jien niżżewweġ qabel ċoħra. Qalet kif jista' jkun jien niżżewweġ waħdi. Għalti sirju, portu test l-invitation. Jien mort test l-invitation. Uħattuna mill-lejla xi għastanna bonna. Għawbat wara bħala xinu għaffariet tiegħek. Isma, boy, isma. Arġalna. Għajli wara, boy. Shoot, you know. Qed tagħmel iċ-ċensiment. No, boy, everything kun naf, you know, it's a wedding ta' yeah, xara. Min sa jkun? Boy, min sa jkun ix-shoot fit-tix ta' Għara, għax hemm xi tlieta. Hemm Vittorio tal-Grocer ħajjagħmel shoot tal-mami għax silifna s-siġijiet. Mbagħad hemm Vittorio tal-Laħam. Dak se jagħmel show lil-Paċifku, lis-Surmas. Għax silifkom it-salzetta? Le! Għax oħtu silfitna s-sala tat-tiex. Umbagħad, Goffrey tad-daqna li ħajżewweġ in-Nancy, dak ħajkun il-bestja. Boy, kemm inti stupid! Yeah, stupid!
Bestman. Oh, best. Bestman. Oh, allura, ħadżballu. Kellek bżon tamel ġimma l-States inti. Għaneġi, hej. Sorry, għax 101 bis. Oh, well, kam ħaddum tajt 100 Isma boy, ħanajdek għax we're wasting a lot of time. Yeah. Inti stupid ma you talk too much. Oh, yeah, I think so. boy. Jien issa sarmu pjazza. Il-pjazza, yes. Ħankun hemm les bil-kamera biex Oh, ma yes, nittazza lovely. l-mami bil-kar. Jiena nkun les u naħdilha żewġ shots bit-teknikali. Right, boy? Yeah, I'm a fuck. Għamil il-pjaċira. What? Ħod li ritrat għall-identity card. Oh, Hey, something like this. boy, act quickly. Bil-lollipop sa tieħdu. Għal-kowġa. Nice man. Għajax ħatin ħlieli. Okay. Għalta jgħal forsi ma jġibx kajja ba. Come on, can't you see in a hurry? That's right, boy. Hand you back close up, you know? Jgħamku. Ah, lovely. It's like now, watch tie up, it's not total camera. It's all right, total that's camera. Right, boy, jena san kun pjazza jek ċati sassi għalija jgħateme. Okay, Okay, jgħamku. Bye, bye, jgħamku, hey. Good morning, for happy Christmas. Aħjara mun nilaf naqa futbol jien. Mami! Mami! Sajja pjazza nilaf naqa futbol jien. Ġeċa ħafna. Jena batix murin baqo. Allah, u kemm għandix nagħmel, u kemm għandix nagħmel. Betoni. Għattu għara xqala l-bahar itħlu. Ejjew. Għana t-tija Pawla u t-tija Saver. Kif intom? Lezzjoni. Mami! Għawe t-tija Saver. U t-tija Pawla mill-Kwadarabba. Għarraj Pawla, għaw, Karmi, ġibillek xaħġa zaħira, mela mux tabxie ħasibkom bil-gwardarobba jinnu? Ħaresom, emmek għandek dak xej ta' loġ babaw, ta' għandu sena ħabel, Iva, Safer, mela għanna biex lortu issa? Ejwi, insomma, ħaġa sajra, ċejja mill-qalb, anzi mux minn qalb waħda, minn zewġ xekluf, minn qalbi u minn qalb. Isma Karmi, dak l-arloġ ċaħna na wieħed bħalu ta' terġa? Dak intuħ il-ħabel fil-karnival u jibqa' sejjer sal-karnival ta' wara. Il-Marelli! Eda fermina, jekk ibidlu l-ġurnata tal-karnival, Mela, ma tkomx problemi għax is-sena kollha karnival ħalin! dak mux ballon tal-lak, beda, balloċ, dak, ġiblermi! Għara sennajdek, naħna nibbu nħadmor, fl-istrina, għax fl-istrina dejjem fl-istrina. Tajjeb kolla sew, darbohra mela nħadmu fl-istrina, min jibqa' ħaj. Mela. Grazzi ta' sabiħ għalla volja second hand. Tas min il-gwerra li. Għamina mefis jibelma. Ħana ra ġiċ dik, taf tella tiġi tirranġali xari, ha? Għajdu li naqra xħenu sabiħ. Ej. La
10 neħsa kwart. L-10 neqsib minuta, Karl. L-10 6 minuti, mamma. Għadda xpeċi għedituni, dal-għadda. Isma, Karl, neskont għabtuħ mal-Big Ben mux it-tuħli li da. Tajjeb, Karl, inti propriament biex jinser it-tejjed ċħi, Karl. Laxra suppostu għadni għaw. Isma ħib, issa laġġejtu poġġu bil-qeda, mur poġġi. Grazzi għalleru jħkar. Poġġi ram. Għana għed il-gori. Għaxu sej waslek ux. Ek suppost. Soppa jimmin xejjen, jimmux mumkien. Poġġi jistantu kom bispottej. Ejja, għandellek gori. Ma kif, tridni nitlaq lil-fliela sissa wara dik il-paċenzja kollha li ħadbihom, tridni nabbandunhom fl-iktar mument delikat tagħhom. La, ma blax jgħidu li għamiltu furja di sandwich. Roħe, ikkalma. Ikkalma roħe, mor kompli il-messaċ kostin. Safer, jien m'għandix inkompli, jiena kif tiġi dik taqlar il-rollers, nilbes il-libsa u immorru. Għalissa, l-10 nefs il-kont u l-arroz diħel il-knisja waħdu. Aj, maħbarek irritak diħel il-knisja u jiena t-tijaw għala xbicċa ġrabli. Mura roċi ċirkaruzza tal-arroz, sana. Kori, jaħasra. Kori il-bes, għalli kif tiġi morru. Sta ma najd li xej, għalix minnaw, jien minn itsan il-larga. Isimaw, jidek, isimaw hija Safja. Isimaw. Minna ħanaħrax, ma naħoġ minn ma jidax xej, ma. Terremot ta' messina. Isimaw, wasal biex jufalka. Isimaw, ħaddi. Ninu. Awa. Ejja, jidda xej, xinti tismani, Malta u l-minna. Ara ma tersax lejja, għax naqbad kull mandek, u kollox marra mid-diqa l-armida, kull mandek naqbad. U għajja kori, baħalik minn roqqaw il-flila zillum. Isma' għamil li pjaċir Pawla u tindaħħax ta' jien delizzju wieħed għandi. Nabdiż minn ma xi fallux jew ma xi roqqa. U delizzju ta' xorb insejtu, għax naħseb kieku bħalissa ndaħħallek ftila f'imnieħrek, tax kemm id-dum tixall. Mura għala xie ċirkarozza tal-arrusa, Mela kull 5 minuti, ma. Jiena jkolli solf, imur nixtrieħ ġwies Safjar ta' fid, bajda freska dejja mis-sejba. Taf kemmu bravu, tiġix li għandu hija gori, meta l-bajt ikun bxej, ikonna biex nbijaw din id-dar, u meta l-bajt ikun skars, għas waħda biex nixrobu ma jkolli, issa bajda freska ta' mill-li tajjeb, li ju. Xarb, wasal, Safjar, permettu li għax wasal. Issa Safjar, għalbi, Pawla, da baħna bniedem dawn gori, issa jien jeklu kaqqattiċ minn hawnhekk noħroġ arrestata t-tuni dor lili. Safra tant hija Fredo qatt jiġi mill-United States, apposta għattiċ li għaj, u ngħiduha kif inhi.
jiġi minn dak il-bot kollu ikun jixtieq iwassanni jew hux. Qatlu leħi Fred. Gori jgħix miegħi, melux iraq li wassanni u Fredu qatt. Raġunata, Hux! Uff, xi dwejja qed jaqbduni issa. Isma' Karl, aħna maħniex indejqu. Isma' propjament mhux għax tiddejquni, imma f'dal-ħin tritiku xejtu tagħmluha fid-dar tiegħi. Għaxtejn! Għaxtejn! Tajjeb jirqeda sewwa, moħħi ta' qiegħed tajjeb, lilkom jonqosni biex tirranġawuli. Imma meta battilkom l-inviti tat-tieġ, ma ktibtilkomx fejn se jsir it-tieġ? X'aħsel dik? Allura x'ma mortux hemmhekk hemm l-orkestra u l-mużikieri qed jistennew. Għax ħanajdlek Karmi, aħna nafu fejn se jsir it-tieġ, imma jiena il-safer tiegħi għatlu hekk, kara mhux aħjar immorru d-dar tal-arusa. Qabel ma toħroġ forsi nagħtuha daqqatin. Leħi, grazzi! M'għandi bżonn daqqit ta' xejn. Jiena lesta kif tiġi dik nirranġa xari, nilbes il-libsa lesta. L-ewwel daqqa U gori allura. U gori hu. Safer, jaħasra inti ħoħ. Mur kelmu naqra jibdu ħalleh mill-bajt moħħu biex jaqbad il-bajt biss. Ejwa da żgolli ngħidlu ma l-saħħen il-frokka xkol waħda mis-subuq ħaġġajlek Isa. Isma' Karmek fil-każ tikkonfondix tara, Saverju tiegħi waslek u tara. Mela jiena li besta bniedem. U mela dak li besta bniedem sewa qed jgħidlek għajtli hu mhux Saverji mhux. Ma mhux dak jobdi minna ħalli fidejja. Paula! Dak x'għamiltlu mintu sewwixtu ħin kollu sejjerih. Ma kienx hekk qabel. Ma, il-karozza tal-arusa da ma ġietx, imma qudiem il-bib waqaf ħmar bil-kerettu. Isma' jien nissewwex sejra ta' mhux inbeħħi l-ħaxix. Ara, mur li ġirli San Vittorio tal-Laħam. Għadlu Vittorio, għadlek il-mami. Kwarta l-brodu, kwarta l-qali. Vittorio se għamilli xut. Mela qlajna ċitazzjoni, ma. Kemmu baħna? Imma ma nafx, mami. Xut tat-tieċ. Safkaka. Murriċ li ġirja, għadlu Vittorio. Għadlek il-mami, ejji ġudem tifla. U ġibħin tajjeb miegħek. Ejwa, ma. Vittorio, għadlek il-mami, ġibħin tajjeb miegħek. Isma' Karmi, inti l-affarijiet toħodhom bit-balwista. Mela nista' noqogħdhom żgħar jinqaraw dawn l-affarijiet kollha ftit minuti qabel ma sentejjeġ kull waħda biex taxxaqa hawnhekk f'dari ġitni uħtu. Uħt l-ewwel raġel? Le, uħt paċif kull min se niżżewweġ. Perpetwa. Ġiet awta u bil-wiċċ tost kollu għadet tittikani ġo dari. Mela, u għori li t-wassanni u għadu mux lest, u dik kellha tiġi tirraġali ġari ma ġietx, kollu se jinqalar. U issa Karmi, kollox nirranġaw aħna ħin. Ħana lek intix kollox sew, dur li daqsxejn dawra ħin. Isma' Pawla dika taħt. U iva billi nara naqra dur li oħra ħanna. Intur iktar? U iva dur. Il-barelli qasma ċifku qatt ma jiflini daqsek. Għax jinfitta Karmi. Għajt li ħiexin. Għamil ma Vittorio. Bil-mor, ħin. Bil-mor. Kar, nista' nkun naf x'inhu qiegħed jiġri hawnhekk. Ninu għaddu ġennilni. Imma issa basta ġejt, ġibt ħin tajjeb miegħek. Iva kan, l-10 neqsin 5. Imma ir-regolat ma tal-BBC? Ir-regolat ma tal-BBC, issa se nagħmlu kan sa marru aħna. Issa raw xaraw li Pawla. Issa ġi xut, dik li kellha tirranġa li xahri għadha ma ġietx. Ara ħalli mur iseħli Saverju tiegħi, dik biex nara x'sar minnhom il-braj. Għamil li naqra pjaċir. Mela leħi. Maġġi bil-qiegħda. Aħwa seġġu, Spaċċi għall-erwiet. Karmi, naħi, aħna se nagħmlu għax qed isir il-ħin. Issa morru Vittorio. Xakli. Naj, nimxu. Ejwa kamina. Isma' Safer, jistenna qabel ma tieħu lil-lilu miegħek. Inti kellimtu lil-Gori. Ħares bejnietna, ta' għaxin naħseb li għandu raġun, ta' Mela, qed titlef jew. Le, mux nikka xkol wahda deċi, jena fejna.
Illi juhu paċenza dik kollha sa wasal dalli sewa, bejna fih. Issa nassjumu li inti fellus edha ġol bajda, wasal bil-fakka. Sewa! Li ma kienx ħejja! Sewa gori, sewa! Biex jgħidek biex toħroġ jgħinek daħxejn jagħtik parata bejna fih. Eżod toħroġ fellusa, hemm xarba taħba mxarba, sewa! Tisir il-ħisa morru? Kemm insibek! Tajt l-rankatura ħallina ħankompli! Hija għagori raġamela d-darba. Jien namela, għax taqlalu rasu, tajx kemm inti għatta l-fitbolek, tajx kemm inti għabissieq. Jien namela. Ajma. Mura raġiġi karozza tal-arusa lilu. Ajwa ħana la faġiġ taħħaktu ġiet għal-ġilat ħanixtri ma. Irranġani naqra Pawl ħad il-basir li b'saħik, forsi ġew. Iva dorruħi, għanna s-sena għamlu sammarru, Issa Vittorio, għatali kurzita. Minna t-nej, min se jizzewweċ, inti jew jien? Għax inta xej wahda nervus, Karm. Ija tisir il-ħin, u l-ewwel darba li għamil ta' xut. Għaw li Barbara il-tinċeru t-tfali mlaħu għakem u mazbih. ċera, għalek kellek kun għaw bit-minja u no. Għallini misi sabtila xanti sarni f'saqajja taf ximna jtantaqata. Ima kellek kun għaw biex t-irranġali xari għatni għabda u frasi. Għastajnix naqqa u bomba. Dik il-fitta da xejta brinda, għaxxorta marruti, xorta marruta, għaxxejta brinda l-bombi, titta kabinni għaxra, għaxxorta marruti. Sejab! Bomba tal-Ġermanisi taf. Naħasru sabuħa tat-taskors għabez kun għedjawa ma stajnix naddu. Ettara, sa bomba blu li fikkiċ li għaj. Tekwetax ma bik, zidu l-oħra l-kaċer xitnaħi. Kif messaw għabdi dit-tektik? U għati konfondi xtar, ta' d-dinja ħalini kollox jgħadzi. U skura xmux it-tiċ li għak għalek t-raġunek. U bad is-surġet għasħallina naddu nofsi għadawimna hemm. Karlo, għanna s-sena għamlu sammurru, jew sa nibqaw għaw. Issa darba tisir il-ħin, ta' Vitor, issa nistaw immorru wara. għalmenu. U gori! Iwa gori! Gori! Iwa saberi! ċabsa, murajdu jieġi gori da' xej! Kemmu mazbih u mami! Kemmu fjura għatifla! Għala ma t-kissomlix! Għanxejn għajdibli. Isma' Vittorio, sa' tbaħħu li dak il
Biex jew waslek jena. Tindaħalx, ma twassalni xejn. U jwassalni, għaxu kelli twassalni. Mela fejn fejn, jekk inti se twassalni. Jien il-bista bekka mort biex niġu waslek sa' Knisja. Imma ma konċ naf illi l-ruqqa kienet ħat ispiċċallu. Mela l-ruqqa se tispiċċallu. Jien ma nistewitx illum, nistewitx meta l-ruqqa ma tkun se tispiċċa. Nislu nisib bħalinza, nislu nisib bħalinza, nislu nisib. Meta t-tant jippermetti. Kemm xintom tistennew? Għalek kemm dak il-raġel tiegħek kemm x'ismu Pacific għalek xeba jistenna. Xeba. 5 tiġijiet oħra warajkom. Morru xintom tistennew. Ara ma ninfex fik ta' għax mejta biex ninfex f'xi ħadd u teħelint barasi li qed tajt minħabba rażi sħuk għadnaw. Boy, ħabba dak is-silly fool. Ħabba dak is-silly fool over there. ġejjar. Għamil li bjaċek ta' xutfu, ejtejla kem qabbat miħajux, ejla kem qabbat miħaj. Ara, ma tarġax jissajjaħ li silly fool, la? Nirrepetija, silly fool. Irtira, Fred. No, ma nirtiraħix. Fred, għedgħadlek irtira. Ma nirtiraħix, no. Fred, sanot sal-10. Jek ma tirtiraħix, x'tamel? Nibqa' not sal-100, Fred. Kar, aħna sa nagħmlu ruħi, jgħat isir il-ħin sa mmorru. Tini naqra ċans ħantiħmu ultimatum. Nara tajta. Ultimatum, Mrs. Abdilla jaħasra. Insomma dak. Gori se tagħmel? Minn issa niċċaqla qabel ma jfaqsu kull. Ma jimpurtax ta' nista' l-wejġu il-besin tida tisam l-Knisja. Iva, mhux għall-inkwiġġiet, l-inkwiġ se għodduha, nista' l-wejġu imx ma nil-besin. Ekk l-għawa, ekk l-ħja. Sajn għala trabil. Right. Ma jinqala trabil xejn. Għajli għak, hej. Ħanajlek biċċa mill-istorja tad-dinja. Iwa ġiri, ja. World War I. Number 1. Il-gwerra kienet qed tintilef daħlu l-Amerikani. Mhux din, għax fliet ngħidlek jien se nislu t-tik jissemma it-salz. Xi Salz! L-espagetti, ma Salz! Slow words, man. Karm, aħna sa nagħmlu ruħi sa mmorru. Qed isir il-ħin. Il-mammi xejkin. Issa, nistgħu immorru x'issa moħħi mistrieħ. Kulħadd fejn kien. Nisperaw. Ġajjed. Allora ħadu position. Laqas se jkun niflaħ naqbes fuq il-Paċifiku. Kejf indek ju? Ara ġejjin. Where's the left? Where's the right? Quick! Ah!
Tu lesti, għamil li grok. Signorina Perpetua, x'dieżek? Mixiex? Bittix ta' Carmena, ma hu. Ma nafx, ma morċ. Isma xkull waħda żewweġ hu. Burara. Ir-raħal kollu marta skemm kien hemm nies fuq it-sundir, taf l anki żammew it-trafik. Inti ma tafx nies kemm huma kurjużi dak imorru għall-kurżità xkull waħda. Imma maħbuba ta' Carmena ra toqgħod latina ma tiġix minni, imma ħadd interess. Wara rmajtilha s-sala, qabbattilha tal-orkestra. U hawn nara. Għandi r-ross biex meta tiġu għaddabura, ħaf l-istik. Jina r-ross nikru mux il-wadbu. Uħaf, stik, ħaf! Uħalli meta tiġi għaddabura. Ma kammilti feġġi. Uħaf, stik, jenna mill-etriki kjoġbu. Xie trink. Imma miskina mux mill-lar. La, bil-grotta. Għamil li għore kjoġbu. Iva Safi! Jaħasta kun daqxej nisi da tad manarawa l-Signorina Perpetua, ħodila fidela! Iva, għaxbilli naf, inti naf kif inti! Iva, ma mux bus Signorina Perpetua! Issa, ħodila bidda! Kif inti, Signorina Perpetua? Per! Sejja ta' taqla lajdiraja u jek taqla xela, tfittxi għal l-spejja xifajk sejra! Nesqa! Insomma, xterlek bittibx popolari Carmena, Dik il-verità ma moġax mid-dar għagġi għadrittaw. Imħatra ma rranġajtu. U għajma mela maħtub xaħat jirranġa, Nseħti mix mill-lar. Le, bil-grotta, mux vera Perpet. Ma nitkellemx ruħi, ma nitkellem. Mela ħasimu sa nitkellem. Għabibtana għamil l-għu musika ma jiġu ma. U għajma t-għarrej, fiżix li għandek impressjoni ta' zina l-ispirti. Fara! Ent għandek pal-antiki, għandek pal-antiki, Smaw bakkora kollox mux jilta. Inta bibtesta ferra għalek ma nixrobx whisky. Emma, ikta bib-kwena ta' distret, għamil li ċekka. Għal-rizulta li għandek kollox ċekdaw. Għalli ixrob il-whisky. Tinsix li għandek il-fwiet u koll? Ma inti m'għandek fwiet u koll. Anki s-signorina Perpet. Li għandi il-fwiet u tijaj fris, mux tal-frisa! Fid-dinja fejna ektikol ħafna taħdek il-digestjoni, tista taħdek il-pressjoni, tista taħdek palpitazzjoni, tista taħdek il-esplosjoni. U għaddejju pensjoni, u bad minna ħalara fejna fien. Kollok tamel id-dieta, esterfja, u ġekta zaħ, kalbek tamel tekta, u tmut pompa, jaħdu tekta, u għaddejja, it-trikita għaddejja. Interbat mi għaj Dara sewa jek għaddejti, kullu ixtabek għandek għal-briħ, jankolla briħlu. Mela u jek għaddejtu nsibru. Għamil jieħu għamil Niġu ma' uċċek, għarfajn niġu ma' uċċek, jemur biex nbowsek, għabatten bowsek il-għaj. Insomma, fej konna Perpet. Jina minna u għalla għaj, jista fejna fien. Smaqna, jina l-pjaċir nisma tajd li Pawl. Bela jina taf, jina mort id-dar taħħa taf qabel Ruħi, dak storbju li kella. Veru, għajt il-ħugħax nisma xbejni, t-tax it-tabu se titkellmu, veru. Bela
xejn. Ħares ngħidlek qabel ma tiġi taf. Għajdli ruħi Pawla, ruħi għajdli. Mela, huwa Gori ma rridx itellaħħa ħin. Mela min tellaħħa allura? Huwa l-ieħor tal-Amerika. Dak li ma jistax jara dublek isu nemes. Issa Alfredo qed tgħid u dak minn dejjem kien hekk int. U badda l-aħħar minn tiġi mill-Amerika ma kif jarani. Iħares ċass lejja, għajnejh f'għajnejja l-veru jdejjaqni. Ida żgur li jdejqek xkull waħda. Mal-biraħ dejjaqni aktar. Biex dejqek perpetwa. Mela xadda minn ma ġenbi u ma ħares. Isma' ħin, ħalli munnu ġej ħelwa U lejn bil xtara, ara daqsxejn. Tajba ħej? Ma se nerbaħ għal-wara tadi? Se nerbaħ għal-wara s-saħja. Isma' perpet, ma naħbes diskors ieħor. Dan aħu, Flori, x'ħessinju se jiżżewweġ lil-dik. Karmel. Taħriġ kodba li qed tistaqsi. Issa kollox inti mħalta magħha din nitkellem. Jara, da żgullina mħalta magħha. Safer tiegħi jiġi huwa. Ma qegħdin nitkellmu ma bejnietna. Bakkuna bħalti, illi biex ċellin u għajjura roħi. Dik ruħi, dik għastara nilħaqna mill-libsa li bat mux taqta ġi wahda u kol perfett. Doru, hija jħallas il-konti. Doru kol, isma da, kux għax fuċċek ma sabitu għal taħt snina da. Isma lawin tax bdejtu ma komplejtniex. ċala sew juhirġatti ċajd li ruħi. Hija mpoġġu bil-qeda. Hija ħaffax bċu taħxen waħda. Għajd li ruħi. Dik, għal-dikka ma sfattax kollox ta' għanajdlek, l-ewwel netfu għagori infinta bil-qroqqa u bil-fliles u ma reġedella ħabxej u mbagġi l-bestman biex jara xġara mill-Knisja u mbagħad ta' xamlulu l-Gori għabdulu qabda l-ħwejjeġen. Nizzaw għamlu minn fuq u ta' għamlu l-għafred biex jitellaqaw. U insomma tadda kollox b'nofsija. Għanajdlek ta' jien ġejta x'ġejta xerba tejlejn u taf x'ġlega kelli maħħani. Sawa minn Jena rajlek waħda ma naħmilix fuq li għamlet li ta' ma naħmilix. Għamlet ta' lajt biex naħobbu isma ruħi ta' Rajlek. Ma ta' trawwaħu issa. Mela ma rajlek, perché? Ma x'għamlet? Ija, għamlet għal-fissjoni. Dik ħolta joħli msabberti għandek ma tajċ għaradni biex ma naħdux. Għalta kem ħassrit li biex ma naħdux. Ma bħalli ġbicċa baqax ħaddi. Għajt robot, għara prox l-għobba. Għara Karmela roboda. Ġej misterjojo. Għad niftakar. Ġiet niftakar waħdek, għanna ġek. Issa. Iva xġara. Issa ma ta' tiġaħok. U ma ta' tiġi waħdi ta' Sena, minn zewġu għom narġaw jew. Jena għawam bil-ross. Da zgur, direct hit nil-għawam bil-ross. Kif kħada. Stenna. Eka. Nenu. Bukkola le. Għabba ħorneċi. Għabba, Pero l-dinja d-dur. Hekk jgħidu, hekk għal-muna għal-menu. Imma inti qed tara d-dur. Le minix nara d-dur. Allura biex tara l-verità, u xejn, trid tkun xurban. Mela, jiena qed nara l-verità, taf li qed nara żugraga, ent? Sabbuna nġibla kwieħed. Ma jitla ixħob regle, għakku ġibt il-regal. Ma tix ranġalak ma. Legla. Massur, massar, l-kessra. Għal mużikali għamlu Għax l-lum bħal-kessra, ġiġawa. Ma kopri fej kontu tal-lifdix. ċenna mu Għal bizzej. Bicċa ta' farfarona li. Isma raw, u t-tieċ, għaldilek ta' Għaldili pa. Jina smajt li huwa mill-ula t-tieċ ta' Ma smajt ruħi minn għallek il-qed jafxnu jgħid. Dak hija mill kollox u meti kanta minn Fredi fanfaroni għanda, fanfaronati għanda. Isma perfett. Għajtu dawna ruħi għajdu. Dana inti ruħi. Kif għajċebba jek ma sitx ġufli għaw tan kiġru ma s-saqaj. Jara l-oħra kelli tat minn rejdi daqsek, imbessa ninsab wahdi. Ma miex biħsib
nirrindomta. Għaliex, hi? Għax rrit li għadin igrafa miegħu u ma jaħrab. Għandek ross biex titfara. Pappi, mux titfa fuq il-mami. Għandek zommux ross il-qalb la titħarru. Ara s-sanafza. Għajt, li seta fżani l-innu. Ara ma nkunx nafli f'dak il-basket għandek il-hello. Għax kollox immunna ġela Basket liri nġibmi għaj mux ħelu liri ta' xi berras bil-liri bil-liri. Mela mux għal-kam bil-lax bil-fajf, saħna. Għahna għanna fajfes bil-kannella. Lebak tennis jgħajbulam. Għax nufak il-barra għamil naqsmu l-kejf. Doq ila verdi. Doq ila ħan il-garbes. Ma rridulix nidħol fir-ritratt tat-tiġ ħej, għalu kappell ma jidħolx. Issa jiena kif ġattilhom qabel ta' mingħajr il-kappell, nothing doing, għax inħoss li isli nofsni għarriet. Isma' qed nilmaħ dik il-blondija hemmhekk. Tafu li kieku jkolli Isma, Miss Perpetual, mux għal xaħġa, ma il-lum suppost tkun happy. Ita skura kemm jien happy. Oh, come on, tkun happy l-lum it-tiċ ta' uħti, it-tiċ ta' hu. Ivi, fanafna. Tkun eħ bħal Yankees, you know, sports. Tkun xed, issa kif jgħamlu l-Maltese, għal Maltese. Sorry, ta' għamil li pjaċir Paula. Il-raġel, tira, il-laħar pjaċir. Biex imbat il-mara tija għanda tajdi biex jinnaġaw l-ura? No, Ake! You stay here! Sure boy, isma boy. Inti ma ftemniex li kelli toqtem barra biex malli tidar il-mami. Kif kena l-kaxxa infernali? Mela, Ross il-mami? Stupid boy, titfara Ross! That's right. Għalfej jitfaw l-arroq, ejja laħana l-għax għed tissemma. Għalfej jitfaw l-arroq, jil-mami fija biex tizbaħu. Issa jenna għaf l-istajt xjadu zas il-zija Paula. Paula, isma, jil-mami għalfej jitfaw l-arroq, sa? Jitfaw l-arroq bħala good luck biex jawguraw la fortuna tajba. Allora għanna meta l-ħmara xma jitfaw li xie $20. Ejja xqed tissemma di. Isma, għalfej l-arroq jilbes kollox l-ispeta. Dik nafa, minħabba fistu, you know, għax ikun tila fil-liberty tijaw. Osi? Għalli xilma. Why don't you and Dara insibu post? Insibu post tajjeb kun tista' titfola l-attività. Ta' mex bukki fil-komuni għakka. Kaman kif kulħadd dar kontra tiegħi x'waħda butti figuri għax qed nipprovansi bil-appost tajjeb. Ma portanix. Ta' emxu għamorru naraw. Għax dak maġew. Signori, nimxi maħna. Għana maħna perpetwa, hi, barra. Nimxi maħna, Wejja.
kemm għalaqt, Miss Perpetua? Erba tiswaqba mal-bib tal-bejt. Irrid ngħid, you know, kemm għandek żmien? Sa kemm jiġu l-arajjes il-ħin kollu tiegħi. Yes! Fuori, erbajn. That's nice, konna nifti dizaj, no, good. Impustu. Come U on. id kemm għandek żmien? Jina 3 years oħra ngħidlek. Għaliex trija soħra tajdli? Ha, għax jina twilit fil-leap year. You know? Issa, 3 years oħra jien inkun 40. Iġifieri inkunu, you know, kampa xulxin, ha? Fulla maqsuma. That's right. Xo, tiskanta kif jgħaddi żmien. Isma, Miss Perpetua. Għajdi, ruħi, għajdi. Kont qed naħseb Eħx, kont qed taħseb. kiku kellu jkollok. Xikolli? I mean, kiku ikollok tiġi l-States miħaj. Għandi flat bullet, ha? Bin dawk il-najs, ha? Ma nafx toqgħod tinkiteb u tistenna u le. No, x'tinkiteb u tistenna? M'hemmx għalfejn tinkiteb u tistenna, you know, just tbiddel kunjamo. Ara ħalli ngħidlek ruħina xi berras joġobni. No, I mean biddel kunjamo, you know, tampa xulxin. Le, għax tinkun l-insin u għaw karti tiffirma minn hemm u karti tiffirma minn hawn. Ma skużi ta' dan kollu, għalfejn da kollu. Oh, għalfejn, me and you, and you, and you, and you, and me, Nitlu minn palma waħda, you know? You mean nizzewġu. Xo, baby, xo, nizzewġu. Le tafax naqta qalbi, naħsiba ta' Ma ta' qalbek. naħsiba. Jizzawġ il-ħmar. Skużi, qabel aħna ħbiex kull waħda. Aħna swimel, Miss-Perpetua, swimel tat-trot, swimel tal-marsa, tiġi miħajni jorik Dallas, Dynasty, John Wayne, Frank Sinatra, Miss-Perpetua.
tal-miliet vot free. Wara. Azgur jisemma, tizgur li qatt ma ninsew. Fik jiena narastilla, int Carmen Abdilla, paċifku għandu biex jiċċassa, xint morru għal-ħanimun. Xaxna fik, ħares lejk titbaxxa bik, kemm insbejħa Karmelina, mudel isek pareġina, u kemm ġew mistetnin, kulħadd jixrob u jixxala, gori bil-fellus u Carmena tbus xintem fislim. Ninu rasu ferrovija, Fredu moħħu f'ximaltija, Paola taqtaq isa ċawla, Saver ed nistħajlu l-lit. Sbejħa wis, xaxna fik, ħares lejk titbaxxa bik, kemm insbejħa Carmelina, mudel isek pareġina, u kemm ġew mistetnin, kulħadd jixrob u jixxara, gori bil-fellus u Carmena bus l-arus min Abdilla xi berras sa sen oħra. Rosni taħatej,
Kifini ħabbarriċ jagħmel fid-dancing x'waħda din. Iva kieħar ftit jina. Forsi għajja waħdol. Ejn neċċaħlaq jien. Alright. La ħabbarriċ joħroġ jagħmel dancing. Jiena nagħmel speech. Help me, boy. Yeah, Uncle, help you. Right. Where this is Juliet? All up she goes. Right. Hands on my ground. All right, boy. Yeah. Fissimi, iġifiri fissem Freddy Abdullah tal-States. Fissem il-familja Abdullah. U għandi naħseb li fissem ukoll il-familja Xibawas. Xarab għax nissospendi s-seduta u nitfaku ħat il-barra. Fissem il-nis kolla ta' twiq tana. Fissem il-nis kolla ta' twiqat kolla li missu ma' twiq tana. Kolla ħna fisqanu. Irrit, Nuri, Kemana, happy? We are happy. That's right, oh, shut up. Right. Now go along in Mizogin, how you say it? Frisky, you know, frisky. Dawk il-Mizogin. Frisky. Headman. Oh, bil-ħaq qabel ninsa. Ja, qabel tagħmel fuq is-siġġu. Nixtieqilhom ħafna peace and happiness u kuntentizza u paċi fil-Mediterran. Kejfa l-Mediterran? Mhux il-Mediterran, u issa kull ossu illi nieħu bid-dejn ir-raġel il-ġdid Pacific. Come down, lay up. Billboard. Right side. Roundabout there. Fissem il-familja Xibawas u fissem il-familja Abdullah irrid jesku ħad maħut għax din għal-festa ta' uħti that's right. Issa jina nishtiq ngħid kemm aħna fil-ħanin. You know, happy. Happy New Year. Alice. Alice sabet raġel serju, raġel mintana, raġel ħuli. U issa jien ma baqali xejn għax nagħmel. Naqra derja. Naqra derja u nagħti dan il-gift. Naqra l-orċi li ġibta posta minn States biex nagħtih bħala rigal lill-Pacific. U l-ħakkar l-ġujti naqra. Please. Għana pjaċir. Għazi ġibdik li dejja mi għaw biex għalit l-għallu. Għala saħna tajna għaddak sekta. Mela, tijom eżempju,
Nidħol il-kulħadd il-barra! Nidħol kulħadd. Għabis l-barra! Għabis il-barra! Carmena! Imma darba li biex nisnu, ara dik, għax veru li t-tispemmijak. 3 darbiet għallek, ejja nisnu mas. 3 darbiet. Jien naħsibtek li minn sassib ebda oġġezzjoni, Kar. Jien ma sibx oġġezzjonijiet, ħatta lija, għandi dritt nistala jimmarku ruħu għalija. Tara. Għasfint ma dik? Tara kem għandek wiċċek imċappa staf biex. Biex, Kar. Mela inti nturu taqa dawnek isak fred upstairs. Sewa. U jien, il-ħares. Isek Kleopatra. Imma allura għalix ma tlix le mill-ewwel, Karm. Ajma, najrek li oħra kien jorqosni, kiena waħtok isa seqer sebajnej għawnek, tħares lejna għad kun taf xawna najdu. Karmena, jiddispjaċini jek ċimot stajtok fil-lejtek. Imma jiddispjaċini aktar brutta figura li għamilt irredikolajtni u diminies. Min, jien? Ent, mela jien mela kħeċċajt il-kulħat il-barra, dal-ħin il-raħal kollu jaf, ġara ma ġarax, Karm. Ikun jaf kulħat la għandi raġun. Mandek xejn, taħħa u sikket iġenek. Jekk inti taħseb il-li se titrattani kif titratta l-nin u l-gori, għażgur se jarralek, Karma. Paċifiku b'lisem, imma mill-lem qudiem se nkun terribli miegħek. Tużra paċif kadda niż-żewġu. Bas ma niż-żewġu, nerġa' lek brutta figura. Ma nafx se noħroġ imbarra, ma nafx Karm. Noħroġ imbarra u niffaċċja dawk in-nies. Nammetti paċif kien ma aħfirli. Naħfirlek, kif tieni naħfirlek, Karm? Aħfirli paċif. Naħfirlek, tak meta? Meta paċif? Meta int, it-tini kelma, illi minnu minn ma tibqax laba ta' kman u kap fuq kulħadd. Hemm naħfirlek. La tritek inti kelma, oh. Min issa stess toħroġ imbarra sejħat l-on kollha u ġew u titlob skuża qudiem kulħadd. Hemmhekk Karm forsi nasal biex naħfirlek. Imma mbagħad żgur taħfirli u mhux tajli taħfirlu ma taħfirlix. Imbagħad forsi nasal biex naħfirlek. Paċif. Għajli, Karm. Dak li konna se nagħmlu kif naslu d-dar xorta nagħmluh. Promis mela. Promis. Il-paċi magħkom! Issaħna l-koll. Karm, ikapillan. Isma, jina wetkom li nitli. U ġejt. Skur! Mela inti titilfu ta' b'xejn. Sejjer kollu sewa u Iva, issa xej, issa kena naqra Mr. Standing. Deo, grazie, Set Marija. Isma, jina ma għandix xinżit wista. Il-Knisja dejjaqtom bizzet. La, ma dejjaqna xejn. Bizjanna li mħabba titkattar minn jum għal jum. U meta jiġi l-frott, xeħlewu 3 f'daqqa. Tridni tajjeb int. Isma, imma waħedkom qegħdin. Le, rajna. Nejno! Għajdi l-ġetnu! Għax il-maltem fadda reġa' nafsa. Kolħat jitħol, għax tirrej bis-past. Għara l-fader. Frazzjoni fader. Kun imbirek. Interesanta fader. Dak ma nżommhom fuqi dawk. Imbagħad ta' Imbagħad inti. Xejt fader, għalma rasi fader. Morħu grok. Morħu grok. Għabel rispiċċa fader. Watchu bil-qeda. Skużawni!
Isma Karm taf bħalma li tolbok iskuża lili taf għala nammetti li qabel kontrik għax int ħadd il-ħija. Immissa m'għadniex għax ma nistax. Għaliex? Għax issa jinħatlek lil-ħu. Tara issa! Se jkollok min jagħmellek bħalma Paċifku jagħmel lili. Issa kulħadd jinġabar ħanaqsam il-wedding cake għax ili biex naħsbuna. Ejja, faċli ħadhom iċ-ċakek. Carmena! Oh, Paċif! Għallih il-gori! Imma Paċif gori! Carmena! Oh, Paċif! Għallih il-gori, eh? Josru Paċif għala xamilli! Għallih! Għara xibtemna, Karm! Isma Paċif, xisibni sena millu? Sembusu ta' ejja ma' sembu! Ejja ma' sembu!